Iquma b-bazawa fuq l-esperienza daħħom ta' plants bħal daw similari f-postijiet oħra. Ġifiri b-bazaw ikkostjaw il-factors kollha, ifactorjaw il-shipping considerations, pero on-site ma kellhomx access. Tanki tal-Enel Malta huma mimlin requests biex jintużaw mill-kumpaniji ta' trading companies essentially, BP, Shell, kull it-Total, Trafigura, kull tip ta' kumpaniji essentially jkunu jridu jużawhom da' tankijiet. Ir-residenti ta' Marsa Xloku tal-akwati tagħhom utkellimna ma' ħafna minnhom kien anki Vox Pops fil-ewwel ħarġimat li interessom huwa li l-emissjonijiet mill-power stations jieqfu għal daqstant għax ma kinux jafu l-KPMG għoddew il-qliq tal-Enel Malta għal darbtej u l-qliq tal-privat ukoll. Ġifieri dak huwa l-ewwel punt importanti. Ġifieri inti tikkonferma li n-nice and six m'hemmx id-distribuzzjoni dik li qal il-Ministru l-ewwel ma kontx hawn inti. Korretta. Ġifieri biex jasal id-dar dik l-ispiża ma daħħaltuhiex. Iva. Kemm tipproduċi. U m'hemmx ukoll il-qliq li tittamel il-kumpanija privata. Korretta. U m'hemmx ukoll li jidħlu lura l-flus. Dawk li ħajintefqu ġifieri biex tagħmel power station. Dik sens spjegalek kif ġejjin. U għal darba oħra nerġa' nistiednek I look forward il-lettini agreements li saru dan l-aħħar li saru dan l-aħħar li jorbtu il-min jixri u l-min ibiħ għal 10 snin ikunu kemm ikunu l-prezzi. Għal meta jibda TVM next week se jkollok dawn l-agreements fidejk. Ningrazja. Mela. Mela beda TVM next week. Norman, jiena llum ma ġejtx biex niddiskuti il-gas supply agreement. Jiena nibqa' nistenna li jkolli gas supply agreement, jiġifieri kuntratt bejn xi ħadd li qed jixtri u xi ħadd qed ibiħ il-gas illi huwa għal 10 snin li sar dan l-aħħar u li għandu prezz fiss għal 10 snin jiġri x'jiġri. Eżempji nistandik, mhux il-kuntratt per se, il-kuntratt huwa confidential, però l-eżempji. Se nina ta' kopja ta' dan ir-rapport jew le, seżżomm huwa din il-wiegħda li għamilni Louis Grech. Aħna mingħajr li hija ġurnata wara l-press conference, ippubblikajna l-presentation kollha. Li tkellimna fuqha li għandha summary of findings kollha. Id-deċiżjoni tal-mix wara li tagħna l-options kollha kienet deċiżjoni tagħna. Ġa rispondi. Nassigurak li ma il-KPMG mhumiex kwalifikati biex iħarsu lejn il-capital cost. Vapuri li jġorru bejn 30,000 u 50,000 hawn iva erba' biss fid-dinja u jiena għandi dil-informazzjoni mill-Lloyd's Register Fair Play Updated. Jew skont ir-reġistru le nafx qed ngħid fid-dinja l-Unjoni Ewropea tiddemand transparency and a level playing field. Okej? Da trid toħroġ tender biex imbagħad may the best man win. Le ma tistax actually tagħmilha dil-biċċa xogħol kull min tieħa tagħmel meta toħroġ expression of interest, l-ewwel toħroġ expression of interest biex tara minnu interessat. But that does not mean li għaliex inti tagħmel expression of interest mhux xorta trid toħroġ għal tender. Tikwitana mhux il-pressjoni politika internazzjonali, il-problema il-pressjoni politika lokali. Għax il-power station ġdida tissir biex iġu faxxu ma kontratturi.